Il-katakezi tagħna tal-lum eżisti se nkompli dwar il-fejqan fil-ħajja tal-Knisja, il-fejqan interjuri, il-fejqan mill-weġat, il-weġat fuq diversi livelli, il-weġat fil-ħajja tagħna personali, fil-ħajja tal-żwieġ, fil-ħajja tal-familja, fil-ħajja tal-komunità, fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tal-parroċċa. U kont qed nispjegalkom dan l-aħħar eżisti proċess ta' mixja ta' fejqan, għax il-fejqan li jagħtina Ġesu mhux bil-forsi jkun fejqan instantanju dak il-ħin, ma se jkun proċess kif fil-maġġoranza tal-fejqan li jagħti Ġesu fil-ħajja spiritwali tagħna u umana tagħna huwa fejqan gradwali pass pass. U kont qed nispjegalkom kif il-preparazzjoni, il-qudiesa u xi wara l-elementi ta' dak li jagħmlu l-qudiesa jistgħu jkunu elementi fil-mixja tal-proċess tal-fejqan li Ġesu li rid jagħtina. Allura biex infakkarkom li jiena bil-mod il-mod edna li isma' l-ewwel il-qudiesa hija qatt ta' tifħir ingrazzjament, allura rajna l-bżonn li meta qed titlob anke għal fejqan bil-weġat tal-passat tiegħek, inti tfaħħar l-Alla l-ewwel, għax meta tfaħħar l-Alla il-weġat tiegħek jieħdu posthom, ma jsirux iktar il-bqija ta' ħajtek kollha, huma parti minn ħajtek. Ma l-ħajja tiegħek tidher ikbar meta tirrealizza kemm hemm tant affarijiet oħrajn li tirringrazzja l-Alla għalihom. Imma tidna li ikollna l-viżjoni ċara ta' Alla li jħobbna mingħajr ebda kundizzjoni. Dil-kelma li hija tant importanti biex aħna nistgħu nfiequ, li nemmnu fl-imħabba tal-Alla lejna. It-tielet illi anka l-image tagħna importanti li tkun l-immaġni vera li għandu jkollna ta' nafusna, mhux l-immaġni ta' dak li jidlek moħħok li jidlek ħaddieħor fil-weġat. Inti persuna li jistħoqlok li tkun maħbuba għaliex Ġesu mitalik fuq is-salib. Imbagħad rajna li rrid ikollna attitudni oħra li nifhmu li l-fejqan sieħ il-mulej jagħtihulna la jerġa' jiġi fil-glorja. Aħna Knisja li qed nistennew it-tieni miġja ta' Ġesu, il-parusija. U dak kollu li għamel Ġesu fuq is-salib, il-fejqan sieħ tiegħu se jidher fil-milja tiegħu mat-tieni miġja ta' Kristu. Imbagħad rajna wkoll irridu nwieġbu għall-mistoqsija illi Ġesu jagħmel il-wieħed marid darba, imma int trid tfieq. Rajna illi xi drabi aħna nkunu drajna fil-weġat tagħna, inaraqna fina nfusna u ma rridux niċċaqalqu. Allura Ġesu jiġi sfidana, ma int trid tfieq fil-verità jew se tibqa' kif int. Imbagħad rajna wkoll il-bżonn li anke aħna nafdaw il-weġat tagħna, it-talb tal-fejqan li jkollna bżonn nagħmlu anke taħt il-ħarsien tal-Madonna tal-Anġlu u l-Qaddisin, mod speċjali bi protezzjoni kontra x-xitan. Għaliex xitan li jeżisti, anke mhux kulħadd jemmen fih, imma l-verità mhix il-maġġoranza, il-verità qiegħda fil-kelma tal-Alla. Ix-xitan li jeżisti u li jipprova jidħol fil-ħajja tal-bniedem mill-weġat. Jipprova jkisser il-bniedem permezz tal-weġat tiegħu stess. Allura importanti li jkollna l-protezzjoni. Imbagħad rajna illi l-bidu tal-qudiesa eżisti, l-att penitenzjali huwa l-mument meta aħna l-Knisja sejħilna biex inkunu fil-verità. U allura rajna l-bżonn li meta titlob għal fejqan tal-weġġat inti li tkun fil-verità. Jekk inti mweġġa' tgħid imweġġa' mhux toqgħod tiskuża l-persuna li weġġek. Jekk inti mweġġa' int imweġġa'. Li tkun fil-verità huwa li anke li tkun intaċċ li tkun konxju mal-emozzjonijiet tiegħek. U speċjali fl-uġieħ tal-ħajja aħna jitilgħu 4 emozzjonijiet. Ir-rabja, l-emozzjoni tal-biża', l-emozzjoni tal-sens taħtija u l-emozzjoni tal-ansjetà. Importanti li aħna nkunu nafu daw l-emozzjonijiet li jitilgħu fil-qalb tagħna li fihom infushom mhumiex ħażina. L-emozzjonijiet huma neutrali, l huma tajbin laqas huma ħażina, huma indikazzjoni huma reazzjoni tagħna għal dik is-sitwazzjoni li nkunu fiha. Allura importanti li aħna nkunu aware ta' daw l-emozzjonijiet fina biex ma nitħawdux. Importanti illi insibu nies anke biex nkunu fil-verità ma dak li aħna għaddejja ma l-istorja tal-ħajja tagħna, ma l-weġġat, ma l-emozzjonijiet tagħna. Insibu persuni li lilna jħobbuna u jisimgħuna mingħajr ma jġudikawna.
Persuni nistgħu nafdawhom bil-weġġat tagħna li jħobbuna mingħajr ebda kondizzjoni u mhumiex jikkundannawna anke jekk żbaljajna. Għax il-bniedem irid l-imħabba biex ifiq u Ġesu jagħtina din l-imħabba anke permezz ta' xulxin. Ħaġa li tista' tgħinna biex inkunu fil-verità hija li forsi wieħed jista' jikteb jekk tgħinu il-kidba dwar dan l-uġieħ li huwa jkun għaddej dwar dawn l-emozzjonijiet. Imbagħad l-aħħar ħaġa li ħallitkom biha l-aħħar darba kienet illi persuna anke tistaqsi lil tgħid lil Ġesu għax dera mhix biex xi proċess psikoloġiku waħedna imma fil-preżenza tagħha. Allura nitkellmu ma' Ġesu dwar x'nkunu qegħdin inħossu dwar dawn l-emozzjonijiet negattivi dwar il-moġġat li aħna ikonna. Illum se niġu għal parti oħra. Aħna fil-qudiesa wara l-att penitenzjali mela li nkunu fil-verità, dak li att penitenzjali nkunu fil-verità tal-anfusna eżisti. Imbagħad aħna ngħaddu għal qari għasmieħ aħjar tal-kelma tal-Alla. Mela jekk fl-ewwel mument inkunu fil-verità nifhmu aħna minn xi aħna l-weġġat tiegħi minn xi għaddejt qed inħoss nikteb dan kollu inkellem il-Ġesu dwaru. Issa l-mument li jiena nipprova nisma' lil Alla x'irid jgħidli. Mhux x'irid jgħidli fuq kollox, x'irid jgħidli dwar il-weġġat tiegħi u dwar dawn l-emozzjonijiet li jiena nkun qed inħoss ġewwa fija meta jiena nkun imweġġa'. Ġesu x'irid jgħidli dwar ir-rabja. Ġesu x'irid jgħidli dwar l-ansjetà. Ġesu x'irid jgħidli dwar il-biża'. Ġesu x'irid jgħidli dwar is-sens taħtija. Ġesu lili x'irid jgħidli dwar l-uġieħ b'mod ġenerali li ngħaddej minnu. X'irid jgħidli Ġesu dwar il-persuna l-oħra li lili weġġati u forsi ma tix taf biha, ma tix taraqqas impenġija. Il-mulej x'għandu xi jgħid hija ħafna importanti eżisti. Għaliex anke jekk ġejna mweġġajn fil-ħajja tagħna huwa Alla li jmexxi l-istorja ta' ħajjitna. Forsi għal uħudan huwa ta' fidi kbira li temmen li Alla qed imexxi l-istorja ta' ħajtek. Anke jekk għaddejt minn trawmi, anke jekk ħadd ieħor weġġek, forsi fil-qalb tiegħek tħoss rabi anke lejn Alla. Allura aktar diffiċli biex temmen li huwa Alla li qed imexxi l-istorja tal-ħajja tagħna. Imma dan huwa mument deċiżiv jekk trid fieq. Aħna qed nitkellmu minn proċess ta' fejqan minn għand Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Huwa l-mument meta inti għandek għażla. Jew inti se temmen il-ħsibijiet ta' moħħok, jew il-kelma tal-Alla. Jew inti se temmen il-gideb tax-xitan illi jgħidlek lilek Alla ma jħobbokx, jgħidlek lilek Alla telqek, jgħidlek lilek Alla nisik, jgħidlek lilek Alla pattijilek, jgħidlek lilek Alla ma jridx jaf bik, jgħidlek lilek għal xejn qed titlob dak li ħadd billi kont qalbek tajba. Allura jew temmen dal-gideb tax-xitan, jew temmen il-kelma tal-Alla. Jew temmen l-għajdut ta' ħadd ieħor. Meta ta' madwarek jgħidulek tkun xiblaħ, tkun ġiva, tkun ġbelaħ, terġa' taħfer. Jew temmen dak li jgħidlek ħadd ieħor, jew temmen dak li tgħid il-kelma tal-Alla fuq il-weġġat tal-ħajja tiegħek. Naf li dana mhuwiex mument faċli. Għaliex xi wħud iħossuhom illi ġew traduti minn Alla saħansitra fil-ħajja tagħhom. Illi jekk dan Alla kapaċi jagħmel kollox, għalfejn quddiem il-weġġat tiegħi m'għamel xejn ħallin imbagħti? Għaliex jiena li jiena l-vittma qed imbagħti u ħadd ieħor proprju li huwa hu li jagħmel ħsara dak qiegħed jirrenja. Għaliex it-tajjeb jaqlaħħa, għaliex tipprova timxi b'subaj dritt u taqlaħħa u minħawwat minnu fil-korruzzjoni Alla jbiri kollox għaddej jekk mhux ukoll infaħħar fis-soċjetà. Allura anke quddiem din ir-realtà meta inti mweġġa għal diversi raġunijiet. Tiġi biex tisma' mal-mulej x'għandu xi jgħid, inti jista' jkollok xi ħaġa kontra Alla wkoll. Kien hemm rabja kontra Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek. Allura qabel ma tisma' l-kelma titlob ħafna lill-Ispiritu Santu li jippurifika l-qalb minn din ir-rabja. Ir-rabja l-Alla. Għaliex ir-rabja l-Alla fil-qalb tiegħek ma tħallikx tisma' l-vuċi tiegħu u hi għandha l-qawwa li tfejqek.
Propju dak huwa mument meta ħanidu aħna n-espressjoni Maltija ma toqgħodx eżattament għal-mulejta, imma biex niftehmu. Meta aħna ninqabdu f'qalbna b'din ir-rabja kontra Ġesu, nkunu qegħdin indardru lajn li minna rridu nixorbu. Għax aħna minna Ġesu rridu nixorbu. Minna Ġesu rridu nixorbu l-Ispiritu tiegħu li fejjaqna. Meta din ir-rabja instigata mill-element uman, mix-xitan u minn xejdinna ħaddieħor kontra Ġesu, allura propju immaġina li kieku inti toħodha kontra t-tabib qabel ma tħallih jagħtik il-mediċina li għandek bżonn. Tkun qed tkisser iktar il-proċess tiegħek, iċ-ċans ikbar li inti tfiq fil-verità. Allura importanti ħafna żissi li aħna nirrealizzaw illi nitolbu l-Ispirtu Alla l-qalbna tissaffa biex nisimgħu Ġesu x'għandu xi jgħid. Issa l-mulej kif ikellimna għandu modi differenti Alla l-imbierek. Li jitkellem żgur għax Alla huwa ħaj. Ġesu ma mietx u baqa' mejjed, Ġesu qam il-mewt. U jekk qam il-mewt kif għamel mal-ewwel apostli fil-Knisja li kien jikkomunika magħhom permezz tal-Ispirtu Santu jidin narrati tal-Apostli l-ewwel kapitlu, l-ewwel ta' Tivrus. Hekk Ġesu jibqa' jikkomunika magħna permezz tal-Ispirtu Santu li jammar fina. U allura importanti li anke quddiem l-weġġat aħna naqraw il-Bibja. Naqraw il-kelma Alla direttament, u għolk nixtieq nagħmel appell ħafna lina, anke lina l-Kattoliċi. Li ħafna drabi aħna naqraw ħafna affarijiet. Naqraw il-gazzetta, naqraw artikli ta' psikoloġija popolari, naqraw l-internet. Ma qed naqraw direttament il-Vanġielu ta' Ġesu. Qed naqraw direttament il-qawwa tal-kelma. Dik hija kelma ta' Alla mhix bħal kutib ieħor. Dik fija forza u qawwa jekk ma tiġġarrabiex, ma tesperjenzajiex, ma tistax tifhem dak li qed ngħid. Li l-kelma ta' Alla għandha qawwa li l-ebda ktib ieħor m'għandu fid-dinja. Għax dik hija l-kelma ta' Alla ispirata mill-Ispiritu Santu, miktuba f'kitbiet il-bniedem kemm trid, imma l-awtur tagħha u l-Ispiritu. U allura l-Ispiritu li jaf x'hemm f'qalbek, l-Ispiritu li jaf inti l-ħajja tiegħek mhix xi għaddejja, dan Alla li jaf il-qalb tiegħek huwa dan Alla li permezz ta' kemm trid ikellmek. Irid jagħtik kelma fuq l-istorja ta' ħajtek, irid jagħtik kelma fuq l-uġieħ tal-ħajja tiegħek. Allura xtieq li Alla jitkellem u fittex il-kelma. Ċertament il-mulej jista' jasaranna wkoll pomilija bi prietka, bi programm fuq it-television, programm fuq ir-radju taħdita tajba li tisma', ktib spiritwali tajjeb. Permezz tal-komunità, permezz ta' nsara sħabek li jisiru kelma ta' Alla lik, li lilek idawrulek ħajtek anke quddiem il-weġġat tiegħek. Importanti ħafna eżisti li aħna niftħu qalbna għaliex hija l-kelma ta' Alla li tfejjaq. Jekk aħna ninqabdu fir-rabja kontra Alla u ma nbexqux qalbna u ma nisimgħux dak li Ġesu għandu xi jgħid, inkunu qegħdin inċaħdu lil nafusna mill-fejqan tagħna. Wara is-smieħ tal-kelma eżistijej, aħna naddu għal mument tal-konsagrazzjoni fil-quddiesa. Il-konsagrazzjoni hija meta il-ġisem u d-dem ta' Ġesu, meta skużawni il-ħobs u l-imbit, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u permezz tal-kelma tas-saċerdot, il-ħobs u l-imbit jitbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Allura għandna din il-bidla tant umli, sabiħa, ma tidirx imma ta' vera. Dak li jiġri fil-konsagrazzjoni, issa wara smih tal-kelma, issa anka huwa il-moment anka fit-talb tal-fejqan l-weġġat. U għal-weġġat meta bħalma l-ħobs u l-imbit jitbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, il-weġġat tiegħek issa li smajt il-mulejx li tgħidlek, tħalli l-weġġat tiegħek jitbidlu f'imħabba. U dan bil-proċess tal-maħfra. Hawnhekk dak li qed issa huwa kollu preparazzjoni, dak li qed ngħid issa din it-tappa ta' issa hija l-stage ħafna importanti biex persuna tista' tfiq. Ara ma naħsbux illi xi ħadd jista' jfiq mingħajr ma jaħfer. Jew ma naħsbux illi xi ħadd biex jaħfer irrid ifiq. Le.
tfiq fil-proċess li taħfer. Tfiq fil-proċess li taħfer. Fil-maħfra issib il-fejqan tiegħek. U dan ovvjament xi kuntent aħna nirraġunawha bil-maqlub. Jekk għandix naqalih, jekk għandix inċedi għalih, mela ħanibqa' blaħ, ħanibqa' l-ġifa, ma tarax tiġi titlobni maħfra. Jiġi jitlobni maħfra, mbagħad naħfer kemm irrid. Però meta ma taħfirx l-ewwel ħaġa li titterjalizza li huwa int li tbati. Is-sejd li inti billi ma taħfirx il-persuna l-oħra għidlix qed tbati. Biex għax iridek iġġiel ħadd toħor tbati, ma biex tiftaħ għajnejk. Meta ma taħfirx int tbati, tbati iktar. Meta ma taħfirx int tinqabad il-sir tal-persuna li għamiltlek l-ħsara. Meta int ma taħfirx il-persuna l-oħra lilek tibqa' tmexxiki. Issa tista' tkun tgħix minnek ma nafx kemm il-bogħod. Imma hi tibqa' tikkundizzjonalek ħajtek, once li inti tkun għadek ma ħfirx. U allura dan importanti biex nirrealizzaw il-bżonn. Skużawni. Il-bżonn kbir tal-maħfra fil-ħajja tagħna. Din il-maħfra li l-inna ta' minna liberi. Issa aħna biex naħfru irdu nagħmlu dan pass pass ma' Ġesu. Ara ħadd ma jaħseb li jista' jaħfer bil-qawwa tiegħu, ħadd minna mhux Superman, ħadd minna ma għandu jilaba ta' hero anke quddiem l-ġieħ tal-ħajja tiegħu. Aħna rridu nfittxu il-maħfra li tiġi bil-għajnuna ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Allura rridu nmorru fuq is-salib l-ewwel ħaġa. Għaliex kien fuq is-salib li Ġesu lilna ħafrinna. Ġesu lilna jaħfrinna waqt li qegħdin inweġġawh. Ma jaħfrinniex qabel jew wara, imma fil-mument tas-salib, fil-mument ta' tbatija. U allura Ġesu hawnhekk jurina kif aħna rridu ngħixu anke l-weġġa' tagħna. Fil-weġġa' tagħna irridu nsibu l-qawwa tagħna li nagħtina naħfru waqt li aħna mweġġajn. Tistennix li tkun okej meta taħfer fil-verità. Allura itlob u ħalli lil Ġesu fl-ispirtu tiegħek, f'ruħek, fit-talb tiegħek, fl-immaġinazzjoni tiegħek, fil-kelma tiegħu. Jieħdok fuq is-salib biex tingħaqad miegħu. Ħalli meta maqgħuda miegħu inti tkun tista' taħfer u taħfer mill-qalb. Mhux bil-qawwa tiegħek, bil-qawwa tiegħek. Ċertament li taħfer mhix xi ħaġa li tqum filgħodu tiftaħ għajnejk tgħid għamilti tant sara dik naħfrilha x'gost xi pjaċir x'entużjażmi għandi biex naħfrilha biex nitkellmu minn hekk. Ħafna drabi aħna naslu għal-maħfra bi proċess daqsxejn twil. Normalment, meta persuna tiġi biex taħfer, tibda billi toqgħod tagħmel daqsxejn bħal meta immorru nixtru għand tal-ħanut u nagħmlu tit bargaining, inkunu rridu jnaqsanna xi ħaġa mill-prezz, ġifieri nieħdu li rridu ma taħt kundizzjoni. U normalment, ħafna drabi anke meta tkun imweġġa tkun tixtieq issir ġustizzja. U allura tgħid jiena lest li naħfer basta l-persuna l-oħra taċċetta kemm lili weġġatni. Jiena naħfer jekk il-persuna l-oħra tgħidli għaliex weġġatni. Jiena naħfer jekk il-persuna l-oħra tiġi titlobni skuża. Jiena naħfer jekk il-persuna l-oħra twedni li ma terġax tagħmel dak li għamlitli. Il-bidu tal-maħfra ħna nippruvaw nagħmlu dan it-tip ta' bargaining. U dana ma nagħmluhx għal xejn, ma nagħmluhx b'kapriċċ. Imma li f'qalbna meta aħna mweġġajn irridu ġustizzja. Il-ġustizzja li titlob illi jisma' li kulħadd jammetti l-iżbalji tiegħu. Ġustizzja li titlob li wieħed ikun onest għaliex għamel li għamel. Ġustizzja li titlob apoloġija. Ġustizzja li titlob li int ma terġax tagħmel dak li għamiltli. Allura aħna isna qabel ma naħfru rridu isna naraw li seħ din it-tip ta' ġustizzja. Li ħadd ieħor jaraf li lili weġġani vera, u mbagħad inkun lest naħfirlu. Kieku dawn jiġru, jew ma fijiex, imma l-esperjenza tal-ħajja turina eżistijej. Illi ħafna drabi ma jiġrux. Illi inti tiddeċidi li int taħfer taħt dawn il-kundizzjonijiet, il-probabilità li int tispiċċa ma taħfer qatt. Għaliex ir-realtà umana hi dik li illi min weġġek sakemm Alla ma jmisslux qalbu jikkonverti,
ħafna drabi huwa s-superv biex jaċċetta l-iżbalja. U s-superv biex jitolbok maħfra. U s-superv biex jgħidlek għamel x'għamel dak li għamel. U s-superv biex jgħidlek l-musserġi għamela. Allora kinti tistenna, inti fil-realtà tinqabad din il-logħba u int ma tfiex. U allura tittuħu deċiżjoni għax il-maħfra hi deċiżjoni mhux emozzjoni, il-maħfra mhix xi tħoss imma x'tiddeċidi. Inti ttuħu deċiżjoni li anke jekk dawn il-kundizzjonijiet li inti tixtieq ma jkunux hemm, int xorta ħatimxi. Int xorta ħatimxi bil-proċess tal-maħfra. Għax il-maħfra mhijiex xi tħoss u l-maħfra ma tiddependix x'jagħmel ħadd ieħor. Il-maħfra nisranija fuq l-eżempju ta' Ġesu jiddependi minnha. Ġesu ma qalx fuq is-salib ara jekk tiddeċidu li tikkonvertu, jiena naħfrilkom. Le bil-maqlub jien naħfrilkom u għax naħfrilkom għandkom il-possibilità li tikkonvertu. Ma Ġesu ma jidinniex kieku tweduni li ma terġgħux tagħmluha kif il-fatti aħna ngħidu fl-attar indiema. Naħfrilkom, imma ngħiduha nerġgħu naqgħu l-mulej jerġa' jaħfer. Forsi ngħidu ma dak Alla jiena bniedem nippretendi li ħanaħfer bħal Ġesu. Meta ngħidu hekk eżistijej, inkunu għadna laqqas biss fimna x'jiġifieri tkun nisrani. Għaliex Ġesu huwa Alla, imma l-umanità tiegħu għexa taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-istess Spiritu Santu li inti rċevejt il-Mammudija, milla li toqgħod tgħid Ġesu huwa Alla, għadek ma fimx. Vera huwa Alla, imma huwa bniedem. U bħala bniedem ħafer bil-qawwa tal-Ispiritu. U anke aħna għandna dal-istess Spiritu tal-Alla li mhux l-Ispiritu ta' biża' ma l-Spiritu ta' qawwa jgħidilna San Pawl. Allura aħna għandna qawwa li tmur lil mill-weġġat tagħna, mid-djufija tagħna, bil-inkapaċità tagħna li naħfru. Aħna għandna qawwa li tagħmel fina li għall-qawwa tal-Ispiritu tal-Alla. Allura d-deċiżjoni li naħfer hija deċiżjoni mibnija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U x'inhi d-deċiżjoni li taħfer? Li taħfer tfisser li tiddeċidi illi l-ħażen li għamlitlek il-persuna l-oħra, il-ħażen li għamlitlek il-persuna l-oħra mela tittaċċetta li sarlek il-sara kif edna l-aħħar darba mhux noqogħdu niskużaw. Int ma tibqax iżommu kontra l-persuna l-oħra. Ma tibqax iżomma fil-komma hemmhekk tkun qed taħfer. U tkun qed taħfer b'mod nisrani meta tagħmel pass iktar il quddiem. Illi flok iżomma kontrija iddawwara favurija. Bħalma Ġesu meta ħafrinna fuq is-salib mhux biss ħafer u ma baqax iżomm li għamilna kontra tagħna, imma dawru favurina. Is-salib li aħna sallabnieh bih Alla dawru favur il-bniedem sar is-sinjal tas-salvazzjoni tagħna. U allura hawnhekk aħna rridu nrealizzaw din il-verità tant qawwija. Illi il-maħfra hija deċiżjoni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu ħalli inti tkun tista' verament tinħeles u tfieq. Inti tfieq meta taħfer u mhux taħfer meta tfieq. Nixtieqkom li ħadd minnkom eżistijej ma tibblukkaw lilkom infuskom milli tirċievu l-fejqan ta' Ġesu billi tistennew li l-ewwel tridu tfiequ biex imbagħad taħfer il xi ħadd. Meta taħfer inti tista' tfieq mill-weġgħat tiegħek u l-maħfra mhux bil-qawwa tiegħek imma bil-qawwa ta' Ġesu u l-Ispirtu tal-Alla li jammar fik.